Inselmilkom programmi ieħor Kuxjenza, segwu dejjem Kuxjenza fuq Facebook u Instagram u grazzi ta' tant minnkom li tagħmlu kuntatt miegħi. Il-programm tal-lum huwa magħmul minn ħbib tiegħi personali illi jispirawni nkun persuna aħjar u magħhom ukoll persuna li wkoll tagħmel ħafna u ħafna ġid. Illum għandi miegħi lil Karla Kutajjar, nsellimlek Karla, għandi lill-President tal-Assoċjazzjoni tad-Down Syndrome f'Malta Ġoanna Xerri, għandi lill-ħabib kbir tiegħi Christian Zammit u l-ħabiba tiegħi Marija James. Intom kollha tispirawni bis-serjetà kollha nkun persuna aħjar. Meta nkun se naqta' qalbi niftakar fikom għax ngħid intom qatt ma taqtaw qalbkom. Ħanibda bik Karla. Karla jiena nafek ħafna iżgħar niftakar kien kont se tagħmel il-praċett jew għadek kif għamiltu l-praċett issa llum kbirt u meta rajtek is-sena l-oħra għat li illi igradwajt mill-MCAST. Kollhom qiegħda taħdem. Spjegali ftit kif meta mort tistudja l-MCAST. Jiena kont l-MCAST ġewwa l-MCAST, jiġifieri nistudja l-office work. Issa igradwajt minn hemmhekk kif fatt. Proset. U issa qiegħda naħdem. Proset. U kemm ilek taħdem issa? Inni Ilek xi ftit xhur u xi nof sena. Iva. Xi sitt xhur. Proset. Karla, inti dejjem nafek l-ewwel qed insellmu lill-mama u l-papa tiegħek li jħobbuk ħafna. U x'vera. Eżatt. Kemm ituk support, kemm taħseb li kieku hekk, kemm ħajja sabiħa. Tawni support kbir kemm minn mama u anke l-papa. Sibt support minnhom ħafna fil-fatt hemm l-ewwel titrat fejn il-mama u l-papa. Il-papa nħobbu ħafna u anke lill-mama fil-sissin. Imma l-papat li tħobbu naqra iktar? Iva. Għaliex? Daddy's girl. Imma l-veru onesta, onesta. U rajt ħafna ritratti tiegħek. Kemm issifru pajjiżi sbieħ, li hemm iktar pajjiż ħadd pjaċir issifer fih. Hemmhekk f'dak ir-ritratt meta konna. Forsi kontu sqallija jew Iva, sqallija hemmhekk. Konna sqallija hemmhekk. U ħadd pjaċir. Ħanna ħafna pjaċir. Hemmhekk f'dak ir-ritratt Kroatja. Konna ma ħbib tagħna anke l-mama ġiet ukoll. Titgħallem naħseb ukoll meta ssifer. Iva. Proset. U għandna lil Christian Zammit. Christian jien li nafek żmien twil. L-ewwel darba li rajtek niftakar kont irbaħt premju għaliex inti lek ħafna taħdem ma' bank lokali għal aktar minn 25 sena. U hemmhekk kont rajtek l-ewwel darba. Mbagħad kont iltqajt ma' ħabiba tiegħi Josette Fenek li hija artista rinomata ħafna f'dan il-pajjiż u rajtek qiegħed tbitter magħha. Chris, inti persuna dejjem bitbissima lek nammirak ħafna u ma taqta' qalbek qatt. Forsi għal min ma jafekx, inti min inti? Jena Christian Joseph Zammit. Jena naħdem ma' Training Center. Training Center u ilek ħafna hawnhekk, li ilek ħafna taħdem ma' dan il-bank u xek. Iż-żira qiegħed. Proset. U però tħobb tbitter ukoll. U qiegħed mal-grupp Stand. Għal min ma jafux dan il-grupp għajdli ftit fuqu. Mela jiena kont kumitat mal-ħbib tiegħi menawa semmihom sawa. Għax jagħmlu ħafna ġid u xek, jagħmlu ħafna attivitajiet. Iva, u għax jiena qiegħed naħdem magħhom u qiegħed nippreżenta l-istaħsaħ disabilità. Proset. U tħobb spinġi wkoll u xek. U issa kont impinġi ma
rejna u magduset. Imma dawk vera l-aqwa ħbib tiegħi. Għax iħobbuk, hux vera, Ejwa. iħobbuk ħafna. Għamilna bil-ġeja. Għamilna bil-ġeja. Għamilna il-mewt. Il-mewċ, il-mewċ, hux hekk. U pinġejta sabiħa baħar. ħafna dik it-pinġija, proset, proset. Ħdejk għandi l-ħabiba tiegħi Marija, James Marija, jiena l-ewwel darba li rajtek. Grazzi għall-Special Olympics Malta bħala waħda mill-atleti qawwiema li ġibt ħafna medalji wkoll. Grazzi. Mela, Marija, l-lum kemm għandek żmien għax insaj inti magħrufa ħafna. Jien għandi 24 sena, ili nom ma Special Olympics isu madwar 15 sena. L-aħwa ra kemm ilek. L-ewwel onur għalija kien ta' Abu Dhabi, kienu il-World Games li ġibt tnejn tal-fidda. Mbagħad konna morna ukoll Berlin, hemmhekk kienet esperjenza sabiħa li ma nista' ninsija qatt għax kienet ma' Lucky Birthday. Hemmhekk kont ġibt il-gold bħala team ta' relay, u mbagħad wara kont jiena biss bid-Down syndrome u wkoll fil-freestyle rġajt ġibt il-medalja gold. Proset. Mbagħad ukoll konna morna wkoll Monaco, hemmhekk ukoll ħadd it-tiret fil-freestyle u kif ukoll ħadd l-ewwel fil-breaststroke u ngħid grazzi kbira lil Anna Kalleja, id-direttriċi tagħna li tagħmel x'tagħmel tagħmlu minn qalba u dak li hemm f'qalba ma ħajħassru ħadd għax hija bniedma ta' prinċipju, bniedma li tara lil kull atleta tal-ola livell li tant nemmen bid-direttriċi kif ukoll anke il-coaches ukoll dedikati li jagħmlu x'jagħmlu dejjem spalla mal-atleti. Sewa. Marija, inti biex fl-għawm daw is-suċċessi kollha jien niftakar li meta kont iżgħar kont għat l-ħolma tiegħi li nġib il-medalja tad-deb. Issa ġibt il-medalja tad-deb. Però biex in-nies hemm barra jifhmu il-medalja tad-deb ma ġibtix b'xejn, kemm il-darba jkollok tmur għat-training inti fil-ġimgħa? Kuljum prattikament Mondays u Wednesdays wara n-nofsinhar u ftit żgħira rowing ukoll u it-tlieta u il-ħamis filgħodu nom u wara n-nofsinhar gym. Friday nerġgħu l-istess ukoll wara n-nofsinhar. Training u s-sibt filgħodu mis-7 sa 8. Ara kemm hemm sagrifiċċju u anke qatli toqgħod attenta x'tiekol. Hija hemm sagrifiċċji ukoll, jiġifieri speċjalment id-dieta, jiġifieri kull atleta tagħmel id-dieta tagħha biex il-ħin innaqsuh u pratikament aħna qegħdin ukoll nagħmlu il-time trials ukoll biex naraw x'level qegħdin u x'aktarx ukoll hemm issa ħajpruvawni għal open water u anka ħamru barra minn Malta fih ukoll.
ħalli issa nerġa' nitkellem għax inkella hija naħseb ħalluh fidejk il-programm kemm inti brava. Ġifieri jiena naħseb stajt nitlaq lhem Ġowana x'taħseb. Naħseb jien. Brava ħafna li qed infaħrek tajjin u naqbad miegħek għax ħabiba tiegħi. Ġowana, inti wkoll ta' Kyle, niftakar konna għamilna programm flimkien jismu Umani u kont tallimt ħafna mill-esperjenza tiegħek, però inti ma ħallejt xejn waqfek. Mux tal-li Karl l-lum kiber, kem għandu żmien Karl? Karl għandu 22 l-lum. Għandu 22 sena, pero inti għara kemilek snin taħdem fiħdan bħala president tal-Assoċjazzjoni ta' Down Syndrome. 12 sena issa. 12 il-sena. L-ewel net, meta tisma jitkellmu l-Karla, l-Chris u l-Marija, xi tħoss? Inħoss li għalmenu x-xogħol u l-ħidma kollha li nieħdu u l-paċenzja li nieħdu qed jagħti frott u qed jagħti frott tajjeb. Dan l-aħħar qed naraw ħafna nies jitlu fid-dinja tax-xogħol, ħafna membri minn tagħna, nieħdu pjaċir li narawhom li qed jilqu l-għan li aħna ħdimna ħafna lih għax aħna x-xogħol tagħna huwa li jitlu fid-dinja tax-xogħol, li jkollhom ħajja indipendenti, l-edukazzjoni, dawk huma l-qasam li aħna niġġieldu għalihom, li jitkellmu għalihom infushom u naraw li jitkellmu tajjeb għalihom infushom, jiġifieri dan huwa sodisfazzjon għalina u l-aqwa prezz, l-aqwa apprezzament tax-xogħol tagħna. U Ġowana, ukoll forsi irridu napprezzaw li intom l-assoċjazzjoni magħmula wkoll bla tant sforz tal-ġenituri. Kemm jagħti frott il-ħidma li jagħmlu l-ġenituri ma' wliedhom. Ovvjament m'hemm xejn iktar mill-ġenitur li jaħdem ma' wliedu, ġifieri aħna mhux ħan nistostitwixxu lil ħadd, speċjalment bħala ġenitur. Però xi kultant ikollhom bżonn dik in-naqra aktar għarfien għax forsi waħedhom jew ma jkunux jafu ċertu drittijiet li għandhom wliedhom li aħna mmexxuhom għal aktar drittijiet li għandhom wliedhom. Imma xogħol il-ġenituri huma jagħmlu l-ikbar xogħol, ġifieri mhux aħna kif qed naraw il-Marija hija persistenti biex tmur training, kieku ma tkunx titqum ma' training, bifimni, ma tqajjemix, illum għandha 24 sena bħal kull tfajla tal-eta tagħha, jekk tgħid le, jiġifieri u nista' nissigurakom li huma rashom daqsxejn ibsa mhux ħażin. Sewwa, Karla igradwat, jiġifieri kollha il-ġenituri jibbekjaw mill-ħin kollu imma Chris ukoll bravo wara kemm ilu ma Chris nafu naqra inqas minn Karla Chris nafu kważi jaħdem miegħi għax inkont naħdem fl-istess bank ta' Chris sa mill-żmien, jiġifieri hemm nafu Chris kien għadu naħseb tampar Karla meta beda jaħdem il-bank li kont naħdem fih jiena. Il-ġenituri jagħmlu parti importanti. Ma rridx ngħid għax ikun hemm każi fejn il-ġenituri wkoll jagħmlu l-parti tagħhom imma jekk dan tifel jew tifla bħal kull xebba u ġuvni. Imbilli l-ġenituri jkunu jridu u huma ma jkunux iridu jistudjaw, pereżempju, jekk ikollok tfajla jew ġuvni ma jridx jistudja li m'għandux kundizzjoni, xorta ma jistudjax inutli il-ġenituri jinbuttaw. Ġifieri tiġi minn ġiex naħat. Sewwa u tiġi mill-karattru u tiġi mill-personalità ta' dak li jkun. Aħna kollha għandna personalità, u kollha għandna l-individwalità tagħna. Allura jiddependi minn dak ukoll, mhux neċessarjament bil-ġenituri biss. Riċentament rajtkom f'diversi inizjattivi imma li xtaqt nistaqsik huwa kemm tiebu l-affarijiet, ġifieri kemm hemm opportunitajiet inti għadt lilhom iktar ikollhom ċans għad-dinja tax-xogħol. X'fadal, x'huma l-iktar affarijiet li qegħdin taħdmu għalihom issa? Aħna l-iktar li naħdmu edukazzjoni, ix-xogħol, il-ħajja indipendenti u dik jisek tiġbor il-ħajja minn zero sakemm nispiċċaw. Imma li tjibu hija li sirna iktar nemnu u ma saru iktar jemnu fihom innifushom. U ta' madwarhom ukoll saru iktar jemnu fihom ġifieri. U qed inresqu lej soċjetà dik l-impressjoni li aħna għandna l-abilità, aħna nemnu fihom li għandhom l-abilità u inti tista' temmen fihom u tista' timpjegahom pereżempju, u tista' temmen fihom u tihom l-opportunità li jitlu jagħmlu kors. Dawk l-affarijiet veru bil-mod il-mod, imma qed jinbidlu bil-mod il-mod u nisperaw li jkomplu jinbidlu għall-aħjar ovvjament u biex aħna aktar nintegraw
kollha f'soċjetà waħda u nkunu iktar inklużivi. U kemm għandkom membri bħalissa ġewwana? Aħna 240. Għandkom 240. Familja. Ġifieri Familja. għax aħna l-membru huwa Karla, il-membru hija Marija u Christian. Ġifieri mhux il-familja mbagħad ovvjament nissapportjawha ma' Karla, ma' Marija. U kemm importanti illi jingħataw opportunitajiet. Fil-fatt konna qed nitkellmu dwar pereżempju l-Christian kontrajtu fil-fatt f'dar ta' Sawra niftakar fejn l-Eċċellenza Merlu Skola Preka qed taħdem biex din id-dar kollha aktar programmi biex ikollhom aktar ċansi tejbu l-ħiliet tagħhom. Inti li inti fiha, kemm tara kemm importanti li nsaħħu l-ħiliet ta' kulħadd. Mhux ngħidu dak mhux tajjeb għal dik, dak mhux le. L-ewwel importanti li naraw il-ħila ta' dik il-persuna. Jekk jiena tajba biex inkanta. Biex inkanta, mela jiena ħanaħdem fuq il-kant. Jekk jiena tajba biex nikteb, mela li kompli prova miljorani għamilni aħjar biex nikteb. Tippruvax tal-limni inkanta jekk jiena ma nafx inkanta, għax ma tistax ikun. Bħal kulħadd wara Taf kif? kollox. Imma xi kultant nippruvaw intuhom anke ċertu xogħlijiet li huma impossibbli li jagħmluhom dan ix-xogħol. Mhux tal-linja tagħhom. Imma aħna nippruvaw kemm jista' jkun jekk ħajsibu xogħol, jekk jiena sib xogħol ġuffiċċju, dan ifhmu li mhux ħammur nagħmel ittra. Imma nistgħu nagħmlu photocopies, nistgħu nixredjaw, nistgħu nistejpiljaw il-copies, nistgħu nissortjaw. Hemm ħafna affarijiet li jistgħu jsiru li b'dawk ix-xogħlijiet li huma importanti f'kull uffiċċju, pereżempju importanti mhux neċessarju f'uffiċċju, jien naf fi playroom qed tiġbor il-blalen u tagħmilhom posthom. Li jkunu produttivi. Ħalli nisimgħu minn għandhom stess. Karla, inti x'tagħmel fix-xogħol tiegħek? Inti taħdem ġo uffiċċju u x'tagħmel? Uffiċċju, shredding, photocopying, scanning. Ikollok x'tagħmel naħseb? Iva. U kuntenta? Iva. Kuntenta. Ġifieri fil-fatt issa kont taf x'tagħmel Karla għaliex u kemm importanti li inti llum minn tifla ra kemm kbirt issa u bħal kulħadd ieħor tmur għax-xogħol. Fil-kont dajra issa kbirt normali. Ekku, u tmur għax-xogħol kuljum mhux hekk. Iva, mit-tnejn sal-ġimgħa. U x'ħinijiet li taħdem? Ara jiena inqum kmieni fil-għodu l-veri ma' 5:30 fil-għodu inqum biex nipprepara. La, wa kemm tqum kmieni? Fis-seba' tkun dida x-xogħol ġifieri id-dogra mill-qabel. Mbagħad nidħol fl-office u nibda x-xogħol. U sa x'ħin iddum kuljum? Ara daqqa issa minn mis-seba' sa nofs. Sa satej u nofs, proset ħafna. U inti Christian, inti taħdem il-bank? Ara kemm ilek, u x'inhu x-xogħol li tagħmel inti f'dan il-bank? Mela jiena li jgħiduli l-ewwel jgħiduli biex nagħmel il-kmamar jgħiduli biex jiena stess nagħmel barra karti sparġisa u hekk. Proset. U tlum taħdem u l-ħinijiet tiegħek biex inti bda, u fiex inti spiċċa. Jiena nagħmel sa Kreta u tmur pulita x-xogħol għax darba rajtek dieħel ma rajtinix inti kont bil-ġlek u bl-ingravata pulit ħafna u. M'hemmx ċajt. M'hemmx pulit veru taktar aħdieħel. Jiena awbad nagħmel fotocopies u binding. Sewwa. Mari, inti taħdem ukoll? Ija, naħdem ġo skola, St. Francis Secondary School li irħobbhom ħafna u anka huma iħobbuni u x-xogħol tiegħi
huwa li daqqa shedding, daqqa mal-anifalja, daqqa li kun hemm bżonn. Jew imur b'xi karti lej teachers. U inti narak il-qoddim li anka tista' tgħin u tagħti kuraġġ il-min irid jom. Ver. Għax ara x'esperjenza issa għandek fl-hawn. Ja vera. Insejna ngħidulek ħaġa, Marija, parti mill-Kumitat ta' Down Syndrome Association. U x'tagħmel fih dan il-kumitat? Jina bħala membru fil-kumitat nagħmel kull tip ta' xogħol li jgħidu li jina nagħmel anka jina ukoll ġiri mort ukoll nigradwa wkoll ġewwa Spanja, Madrid, bis-saħħa tal-Presidenta tagħna, Dr. Joanna Sherry, li tant temmen fija u fiduċja fija fiduċja fija u dejjem itna kull support li nitkellmu u nigwalawa ma nista' Marja, nassigurak li barra li inti kapaċi flaw, nassigurak li tajba għal diskorsi pubbliċi. Fil-fatt. Għaliex ħanajdlek, nimmaġinak fuq pulptu u titkellem. Imma ma għatlekx fiex gradwat. Ma nafx. Mela, di gradwat. Aħna t-namlu proġett fuq self-advocacy. U aħna tellajna lil-Marija, Marija gradwat u tagħti lessons l-sħaba fuq self-advocacy. Biex huma jkunu jistgħu jiddefendu lilhom infushom. Jiddefendu lilhom infushom. Proset, Marija. Huwa punt importanti. Jina il-punti huwa li tant jina nirmem bl-inklużjoni li dawk li ma jistgħux jitkellmu għalija ngħid dawk l-ommijiet, ngħid dawk il-missirijiet, dawk li ma jistgħux jitkellmu. Ituni il-fiduċja biex ikun il-vuċi tagħhom. Li inwassal messaġġ qawwi li jina tant nedmem bl-inklużjoni li għalija id-disabilità ma tbeżżani xejn. Il-kundizzjoni li għandina Down syndrome ma tbeżżani xejn. Għalija l-importanti huwa li tgħix il-ħajja kif tixtieqha inti. Marija ħanajdlek aqqas nista' nitkellem. Vera brava. Il-ħin speċjali, in-nofsija taret, però grazzi onorajtuni jien vera ringrazzjakom li ġejtu llum għax għallimtu lili u t-telespettaturi. Grazzi Karla Kutajjar tal-li ġejt, grazzi Joanna Sherry, il-President tal-Assoċjazzjoni tad-Down Syndrome. Grazzi unħobbok ħafna, Christian Zammi. Nafi, nafu. Imma jena biss nistellem hawnhekk sħabi kollha tax-xogħol. Proset. U nikbet. U tal-estend, għax nafru tħobbu. Tax-xogħol. Tax-xogħol, all right. Sawa. Proset. Mela Christian u grazzi lil Marija James, dak kien kuxjenza llum, grazzi lil James Azzopardi, id-direttur l-kru kollu li għandi fil-Kamra tal-Kontroll, nerġa' nkun magħkom il-ġimgħa d-dieħla.